Fl-eqqel tal-istaġun tal-Frawli, fl-Imġar reġgħet ittellet Festa Frawli. Ġurnata sabiħa tipikament tar-rebbija Maltija eluf ta' persuni rħewla lejn ir-raħal pittoresk tal-Imġar li hu sinominu mal-Frawli sabiex jattendu għal Festa Frawli fejn hawn kull min attenda seta' jara varjetà ta' Frawli u kif ukoll prodotti magħmulin mill-Frawli. F'dan il-jum, il-bdiewa mġarrin ibbiegħu Frawli daqs staġun sħiħ iżda fi ftit sigħat. Isostni dan Clayton Gawġ wieħed mill-organizzaturi ta' dan l-avveniment. Żgur, illum jinbeħ kważi jekk murada l-pitqalija ħassiba xotta ħafna l-Frawli minħabba li tinbeħ il-maġġor parti ta' bdiewa mġarrin kważi 90% tagħhom kulħadd tibieħ il-Frawli hawnhekk li ovvjament jinbeħ kwantità. Fl-Imġar il-bdiewa kienu medija jbigħu frott ħidmietom. Ħidma li ma taqta' xejn matul is-sena sabiex ikunu jistgħu joffru l-aqwa u l-iktar prodott bnin lix-xerreja. Fost dawn kien hemm ċensu kamilleri. Xitla nibdew nippreparawla minn l-aħħar ta' Wissu u anke qabel ġieli. Imbagħad niġi x-xitel l-ewwel perjodu ta' xitel ngħidulu x-xitel il-bikri, imbagħad jerġa' jiġi ċertu xitel li jkun naqra żjed waħari. U bekk ikonna l-produzzjoni varjata bejn Novembru u anke sal-aħħar ta' Ġunju. Minkejja li x-xitel jiġi importat minn Spanja u l-Italja, Kamilleri jgħid li jixxemxu l-klima Maltija li tagħmel il-frawla ta' Malti iktar speċjali, iktar ħelwa. Madankollu tħassib tiegħu dejjem jibqa' kemm se ndumu ngawdu l-prodott lokali hekk kif ftit huma żgħażagħ li qed jidħlu għall-bidja. Xogħol tar-raba huwa xogħol tal-mistier li jekk inti ma tkunx tal-mistier ġo fih huwa xogħol jibes li toqgħod attent li dak li tkabbar irid ikun fik qed dak is-sodisfazzjon li jinkoraġġik biex tibqa' ġo fih. Iżda Festa Frawli ma kienx dominata biss mill-beħ tal-Frawli. Iżda l-eluf li attendew setgħu jieklu xi ikla tajba Maltija b'daqsxejn deżerta magħmula mill-Frawli. Iżda fuq kollox l-attrazzjoni prinċipali tal-ħelu kienet il-kejk li jsir ta' kull sena magħmul mill-Luis Mikallef fl-isfond ta' spettaklu li ma bħalu. Għandna minna mill-Spring Rolls tal-Frawli, għamilna Spinach tal-Frawli, sweet chili bi-strawberries, chili balsamic. Fost dawk li eluf li attendew għal dan l-avveniment fl-Imġar kien hemm il-Prim Ministru Joseph Muscat flimkien ma' diversi deputati.